Kif qegħdin taraw warajja mijiet ta' nies inġabru fix-xatt ta' Taslima hekk kif temmew b'suċċess il-Maratona ta' Malta għal din is-sena wara ġimgħat ta' determinazzjoni, ħidma u taħriġ. Taħt sema kaħlanija b'żiffa ħelwa tmur fin-nofs. Saret uffiċjalment il-41 edizzjoni tal-Maratona ta' Malta, attività sportiva li saret tagħmel parti mill-kalendarju ta' kull sena. Din is-sena b'numru rekord għal ħabta tas-7 ta' filgħodu madwar 7,000 atleta inġabru flimkien l-imdina sabiex jagħtu bidu għal din il-maratona. Il-maratona ta' din is-sena kellha 3 kategoriji, dik tal-21 km bil-mixi, tal-21 km bil-ġiri jew hekk imsejħa half marathon u t-telliqa prinċipali, dik ta' 42 km bil-ġiri. One user ħila lejn ix-xatt ta' Taslima u tkellem ma' diversi atleti li kienu għadhom kemm temmew din il-maratona u mesprimew il-ferħ tagħhom wara li anke ħafna minnhom irnexxilhom jiksru rekord tagħhom stess. Ġurnata speċjali għal temp li ħareġ da. Ġranet bħal daw tkun ilek titrenja lihom ħafna atleti jagħmlu s-sena jitrenjaw għalihom sagrifiċċji kbar u tiġi il-ġurnata li tagħti kollox u tuħu pjaċir bil-ġurnata u b'dak li jiġi sewwa. This is a beautiful race. This is the best half marathon I've done. You got the sun shining, the band's playing the whole time. It was amazing race. It's the most amazing feeling here. Like I'm exhausted, but no pain, no gain. Nħossi kontent ħafna, mux l-axħar ftit kilometri tbda tħossok tgħid mhux ħanasal. Imma mbagħad issib in-nies jissapportjak fl-aħħar ftit u tidħol kontent. Jiena kontent ħafna bil-ħin tiegħi u anke li hawn sħabi hawnhekk kollha li mifraqajna qegħdin għamilna din il-ġirja flimkien. I feel incredible. I'm here from London Frontrunners with many of my compadres here on the right-hand side, and they are far more impressive and they've done the half marathon. And I think just it's a very beautiful place in Malta. Staqsejnihom ukoll fuq x'wassalhom biex jieħdu sehem f'din il-maratona. Motivazzjoni li tkun grupp, dik is-sodisfazzjoni li tibdew tispiċċa u tħossok b'saħħtek meta tlest il-maratona bażikament. Ovvjament it-tifla l-iktar persuna li timmotivani biex nieħu sehem fil-maratoni. Ħossni gbura ħafna li hawn l-attendenza kollha u l-isport hija xi ħaġa li tgħin il kulħadd mentalment u fiżikament.